Fil-jiem li għaddew ġie ppubblikat avviż legali li se jwassal għal aktar servizzi b'xejn għal persuni transgender. Dan huwa l-ewwel pass biex fil-ġejjin qrib dawn il-persuni jkunu jistgħu jingħataw għadd ta' servizzi b'xejn mis-sistema ta' saħħa ta' pajjiżna. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li permezz ta' dan l-avviż legali persuni transgender se jkunu intitolati għal terapiji relatati mal-identità tal-ġeneru mingħajr ħlas. Din liġi ġdida li għamilna il-legal notice hija l-ewwel pass biex issa nippreparaw id-dokument fil-fatt huwa fi stadju avvanzat biex nkunu nistgħu noffru servizzi bħal hormone therapy, bħal counseling, anka bħal operazzjonijiet il daw il-persuni li kollhom bżonn jaċċessaw. Il-legal notice state fil-fatt li għamilna l-affarijiet li għandhom xaqsmu ma' identità ta' ġeneru jew karatteristiċi sessuali fuq dik li jgħidu l-kartuna s-safra, Schedule 5, biex bekk nkunu nistgħu nibdu dan il-proċess. Il-Ministru Fern qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jitnieda dokument dwar servizzi għal kundizzjonijiet relatati mal-identità tal-ġeneru u mal-karatteristiċi tas-sess. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli innutat l-episodji storiċi li nkitbu f'dan il-qasam fl-istorja ta' pajjiżna iżda tenniet li liġijiet mhumiex biżżejjed u pass bħal dan se jgħin lil dawn il-persuni fil-prattika. Ħadd ma jagħżel kif jitwieled u jekk titwieled b'ċertu mod inti li għandek bżonn ċertu għajnuna f'dak li huma servizzi tas-saħħa, għandek tingħata dawn is-servizzi u dak li qed nagħmlu permezz ta' dan il-legal notice huwa proprju dan illi persuni trans jingħataw dawn is-servizzi tas-saħħa li huma għandhom bżonn għal raġuni li huma trans. Fl-aħħar xhur l-organizzazzjoni Transgender Europe qalet li Malta toffri uħud mill-aħjar prattiċi fil-ħarsien ta' drittijiet tal-persuni LGBTIQ. Dan wara li l-liġijiet Maltin li saru fl-aħħar snin fosthom dik tal-identità tal-ġeneru tqisu bħala fost l-aqwa prattiċi fil-qasam tad drittijiet umani tal-persuni transgender.